L-Odwa tajba. Illum il-ħamis l-10 ta' April jiena Jiem Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarjat Edukazzjoni Kattolika nilqakom magħna għal din is-sessjoni ta' tluħ illi fiha se nkunu qegħdin intellaw il-Year 7 Form 1 kif nafuha ħafna minnha bniet imma ħad tkun tal-għażla llum, tal-għażla ġifieri llum għalkemm tensjoni jkun hemm ukoll għax kulħadd ikollu preferenzi, illum tafu li kull min qed jipparteċipa għandu post fi-skola ta' Knisja, għadkom ma tafux il-ranking li ħajkolkom biex tkunu tistgħu tagħmlu l-għażla għall-iskola li intkom tixtiequ. Dik ħadd tkunu tafuha matul din is-sessjoni, però ejja naqsu mill-ansjetajiet ta' m'għandniex għalfejn. Mela, qabel ma nibdew u nintroduċi wkoll il-kollegi li ħajkunu f'din is-sessjoni kif nagħmlu dejjem tajjeb li nibdew b'daqsxejn ta' riflessjoni, partikolarment għal dawk li ħadnu l-istess sfidi tagħna, dawk li kemm jagħmlu daqsxejn mument ta' skied u jirriflettu huma wkoll. Fisem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Għada nkunu qegħdin niċċelebraw jum id-duluri mulejju bla marrit niftakar fl-irwol tiegħi bħala ġenitur, fl-irwol ta' dawk li rabbewna ta' ġenituri tiegħi stess, ta' ġenituri tagħna kollha. Ningrazzjaw l-Alla għal dawk li għadna nistgħu ingawduhom magħna u nkunu nuru gratitudni tagħna lejhom. Ejjew niftakru naħsbu wkoll f'dawk il-ġenituri li forsi m'għadhomx magħna għal dak kollu li għamlu għalina. Fi xbija tad-duluri qed naraw l-ikbar tbatija li tista' tgħaddi minnha li jista' jgħaddi minnha ġenitur naturali u mhux u minnu kull min qed jipparteċipa fit-trobbija tal-ulied b'imħabbtu kollha. It-tbatija li dik tkun tfisser għal grazzja tal-Alla ħafna minnha ma mmissux ma dik għalkemm ngħaddu minn tbatijiet oħrajn. Imma wħud li għadhom sal-lum jgħaddu minnha u b'umiltà imbaxxi rasi u nitgħallem minn dawn in-nies li b'determinazzjoni jibqgħu jġorru dan il-peace u jgħallmuna l-kol bħajjithom bl-eżempju li huma jagħtuna. Nitolbu mulej jgħinhom. Nitolbu mulej jgħinna. Fil-ħafna għażliet li nkunu qegħdin nagħmlu bħala ġenituri maħniex perfetti, nkunu qegħdin nitgħallmu f'dak li nkunu qegħdin nagħmlu aħna ta' kuljum. L-aħjar tagħlim illi ħadna huwa dak illi bih trabbejna aħna u nippruvaw nitgħallmu minnu. Imma mbagħad huwa dak li nagħmlu on the job, learning on the job bħala ġenituri. U tajjeb illi anke ma' wliedna nkunu umli meta nisbaljaw niskużaw ruħna, imma tajjeb tal nkunu fermi. Ftit ilu kellna l-parabola tal-Ibn il-ħali u xbija li tiġini frasi li kont nagħllem l-arti hija dik ta' Rembrandt tal-Ibn il-prodku fejn ibenġi l-missier paridejn fuq ibnu li qiegħed tarkub teħ qudiemu u metaforikament jagħmillu id ta' raġel u id ta' mara lill-missier biex jissimbolizza wkoll li għandna nkunu caring daqskemm għandna nkunu wkoll dixxiplinati ma' wliedna biex naraw li nrabbuhom bl-aħjar mod possibbli mulej nitolbuk l-għajnuna tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema' qiegħda fl-art, ħobż dak kuljum magħtina llum, għafrina dubietna bħalma naf minnu ħati għalina, għadha ħanix fit-tiġib iżda ħalisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja miljan mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija u Malla tlabajna nitinbin, issa fis-sjar tal-mewtana ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu, kif kien bidu issa dejjem għal dejjem ta' dejjem ammen. Niftakru f'dawk il-ġenituri li ħallewna għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddu fuqhom, jisruhuma fis-sliem. Amen. Bisem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, grazzi li naqgħodtu magħna. Bħal dejjem qed taraw l-Annelies qiegħda ma' ġenbi, Annelies tieħu ħsieb tamministra l-proċess kollu sew quddiem kif ukoll wara l-kameras matul is-sena flimkien mal-kollegi tagħna wkoll ħadd tkun qegħdin taraw il-Filisjani li tkun qed iddawwar l-urna tad-dili l-ismijiet ma tkunux qegħdin taraw il-ġast li jkun qed jinputja l-ismijiet fid-database tagħna. Qed taraw ukoll ma' ġenb Annelies lil Dr. Ruben Collins li huwa l-notar illum qed jivverifika l-proċess tagħna li nimxu bl-aħjar mod l-iktar trasparenti u rigorus possibbli. Mhux ħatarawhom ħlief forsi xi mument taraw xi ħadd minnhom għaddej minn wara l-kamera il-kollegi tagħna lil Rodrik u lil Dillin li qed jgħinuna mill-aspett tekniku. Jiena lissa minn ħati ħanieqaf sekonda hawnhekk ngħaddi l-kelma l-Annelies biex tispjegalkom ftit kif ħanimxu mbagħad nibdew bil-proċess. Fidek. Grazzi. Bonġu nilqawkom għall-polza tal-Form 1 Girls, illum għandna l-polza tal-għażla. Ħantikom daqsxejn rendu kont x'kellna bħala applikazzjonijiet minn tal-ewwel kriterju, kellna żewġ applikanti bil-kriterju tal-impjegati li waqgħu it-tielet kriterju,
Żewġ applikanti bil-kriterju tal-impjegati li kien raw ix-xewqa li jkomplu ma tat-tielet kriterju, 11 l-applikant bil-kriterju tal-aħwa li waqgħu il-tielet kriterju, applikant li għandha kriterju tal-aħwa u hija impjegata wkoll mal-iskejjel tal-Knisja, 3 applikanti bil-kriterju tal-aħwa u komplew ma tat-tielet kriterju applikanti oħra, 6 applikanti li għandhom żewġ kriterju tal-aħwa u l-kriterju ta' skola bla kontinwità li iddeċidew li waqgħu il-kriterju ta' skola bla kontinwità, għandna applikazzjoni tal-kriterju tal-aħwa li daħlet tard ma tat-tielet kriterju li kienu eliġibbli biex japplikaw, applikazzjoni wkoll li daħlet ma tat-tielet kriterju bil-kriterju tal-aħwa bil-1H1C u li jixtaqu wkoll ikomplu ma tat-tielet kriterju applikanti oħra. 11 l-applikant ta' skola bla kontinwità fejn huma diġà qegħdin ġo skola tal-Knisja, però tieqaf sal-primarja għalhekk se jipparteċipaw fil-polza tal-lum u għandna wkoll applikanta tal-impjegati però taħdem ġo skola li ma jkunx hemm miftuħ għal-livell tal-Form 1. Allura tipparteċipa fit-tieni polza fil-polza tal-lum, fil-polza tal-għażla. U għandna applikanta tal-impjegati minn ta' skejjel oħra fejn taħdem ġo skola tas-subien u ovvjament ma tkunx tista' tdaħħal lit-tifla tagħha. Għalhekk għandna total ta' 40 l-applikant, għandna set ta' aħwa ta' tewmin għalhekk jiġu għal 41 post. Fir-regolamenti konna ppubblikajna 77 post, kellna xi aġġustamenti fejn żidna 3 postijiet minn ta' St. Francis Lima, naqqasna post minn mainstream biddilnieh għal post tas-support u wkoll żidna post inqeleb minn ta' social case inqeleb għal mainstream. Għalhekk total okkupati u riservati ġejna għal 41 post. Min ġi għal tal-tielet kriterju applikanti oħra kellna 39 post, ġifieri llum qed jipparteċipaw dawk li ġew mill-ewwel minn numru 1 sa 39. Fil-polza tal-lum biex intikom rendikont tat-tielet kriterju applikanti oħra li ħadu sehem fl-ewwel polza fil-polza ta' parteċipazzjoni hemm 39 l-applikant, hemm 11 l-applikant minn ta' skola bla kontinwità, applikanta minn ta' l-impjegati minn ta' skejjel oħra u applikanta li hija impjegata fi skola tal-Knisja li ħadd ipparteċipa wkoll fil-polza tal-għażla għalhekk ġejna bit-total ta' 52. Grazzi ħafna, Annelies. Thank you very much. Tistgħu teqilbu, grazzi ħafna ta' dik l-ispjega. Issa kif nagħmlu dejjem ħankunu qegħdin nixħtu qed taraw il-Filisjen ma' ġenbi hekk u ħankunu qegħdin niftħu bil-kontenituri li fihem il-polos l-ismijiet kollha miktubin polza. Ħafna minnkom dal-proċess diġà issa rajtuh isir u għaddejtu minnu fil-fatt nieħdu ħsieb li l-ebda polza ma taqgħanna barra mill-urna. Ekku, illum m'għandniex kwantitajiet kbar hawnhekk. Tingħalaq l-urna ħatibda tdur u kif nagħmlu fil-proċessi kollha ntellawhom settijiet ta' 12 wieħed wara l-ieħor naqra kull isem jitpoġġew fuq ir-rekord sheet tagħna u jiġu verifikati u jintwerewkom fuq l-screens biex intkom tkunu tistgħu tikkonfermaw man-noti li tkunu ħadtu. Nibdew bl-ewwel isem M2280 Katrina Manġon, M2280 Katrina Manġon. M1473 100 mifsud, M1473 100 mifsud. M1917 Emma Camilleri, M1917 Emma Camilleri. M5822 Ayla Apa Brown, M5822 Ayla Apa Brown. M5192 Eliza De Bono, M5192 Eliza De Bono.
M6070 Jasmine Sofia Ward Bonnici. M6070 Jasmine Sofia Ward Bonnici. M4973 Samantha Higgins Hansford. M4973 Samantha Higgins Hansford. M3914 Sofia Giordano. M3914 Sofia Giordano. M3034 Emily De Battista. M3034 Emily De Battista. M4536 Alexandra Paċ. M4536 Alexandra Paċ. M3458 Rashmi May Micheli. M3458 Rashmi May Micheli u l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' 12 M1572 Emma Lewis. M1572 Emma Lewis illi telet bin-numru 12 ranking number 12. U issa ser tkunu qegħdin taraw fuq l-iscreens tagħkom ir-rekord tagħna fil-waqt li fil-isjen kun ġabdiet id-dawwar lurna biex intellaw l-ismijiet li jmiss. Huma l-ewwel sitta u issa ser taraw is-sitta ta' warahom. Taraw fil-isjen ġab il-lest bil-polza li jmiss biex inkun nista' noqgħodha jiena u hekk ħanoqgħodha biex inkomplu bil-qari. M4028 Maria Elena Spiteri. M4028 Maria Elena Spiteri. M1529 Francesca Xwireb. M1529 Francesca Xwireb. Thank you. M5251 Mirjana Saliba. M5251 Mirjana Saliba. M1597 Lisa Frendo. M1597 Lisa Frendo. M4328 Penelope Freeman. M4328 Penelope Freeman. M5419 Joy Dimek. M5419 Joy Dimek. Thank you. M2096 Giulia Marie Mansueto. M2096 Giulia Marie Mansueto. M3814 Maraja Zerafa. M3814 Maraja Zerafa. M4589 Amy Grek Rogers. M4589 Amy Grek Rogers. M1804 Azalea Joy Zammit. M1804 Azalea Joy Zammit. M4684 Amy Gallia. M4684 Amy Gallia. U l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' 12 ukoll M5758 Hailey Vella Tabone. M5758 Hailey Vella Tabone illi telat bin-numru 24 ranking number 24. Sa ħataraw fuq l-iscreens tagħkom il-records tagħna ejju nirranġu xejn il-focus ekku aħjar process. Thank you. Kif ngħid f'każ li xi pronunzja tiegħi tal-ismijiet jew kunjomijiet ta' wliedkom ma jkunux kif mixtieq niskuża ruħi nagħmel l-almu tiegħi mhux dejjem ikunu familjari għalija. Kif qed taraw ħadd teġa l-isem illi jmiss f'idejja M5609 Abigail Aġus. M5609 Abigail Aġus. M4358 Tiana Rose. M4358 Tiana Rose.
M3165 Antea De Bono, M3165 Antea De Bono. M4198 Sonny May Mifsud. M4198 Sonny May Mifsud. M1794 Kyra Despot. M1794 Kyra Despot. M4616 Casey O'Connor. M4616 Casey O'Connor. Thank you. M5561 Alania Del Ceppo. M5561 Alania Del Ceppo. M3159 Eva Mifsud Kalleja. M3159 Eva Mifsud Kalleja. M5014 Alexia Kaskun. M5014 Alexia Kaskun. M2205 Julia Gatt. M2205 Julia Gatt. M1624 Marija Kawki. M1624 Marija Kawki. U nerġgħu l-aħħar isem għal dan il-grupp ta' studenti M3891 Amy Fennick. M3891 Amy Fennick. Illi telet bin-numru 36. Ranking number 36. U issa qed taraw fuq l-screens tagħkom hekk ir-records tagħna b'smiet ta' wliedkom u r-ranking number ma' ġembu. Kollox verifikat ukoll minn Dr. Collins. Fil-frattemp qed taraw fil-isjen lesta biex inkun nista' nieħu l-polza li jmiss. Grazzi ħafna. M4519 Zamira Borċ. M4519 Zamira Borċ. M5941 Nora Li Xibera Skurmi. M5941 Nora Li Xibera Skurmi. M4693 Martina Camilleri Mamo. M4693 Martina Camilleri Mamo. M3817 Eliza Kutajjar. M3817 Eliza Kutajjar. Grazzi. M1887 Mia Busuttil. M1887 Mia Busuttil. M4111 Emma Kate Pearsall. M4111 Emma Kate Pearsall. M4926 Victoria Cardona. M4926 Victoria Cardona. Ħanibqgħu għaddejjin qed jgħidu li kollegi tagħna fil-fatt diħa tkun l-aħħar darba dawwana lurna fil-fatt u nibqgħu nsejjeb l-ismijiet kollha ta'. M5099 Victoria Grek. M5099 Victoria Grek. Għax kien ħajkun fadal ftit ismijiet l-asħaq naħallhom intertin il-ġenituri jistennew. M1922 Eliza Xkembri. M1922 Eliza Xkembri. M1551 Mattea Zammi Genovese. M1551 Mattea Zammi Genovese. M4457 Lulu Tabita Blake Gomez. GR ma nafx. M4457 Lulu Tabita Blake Gomez. GR. M5430 Taylor Ajus. M5430 Taylor Ajus.
M5473 Jorlin Sio. M5473 Jorlin Sio. Noqorbu kif qed taraw l-aħħar ftit. Polozz flurna. M4951 Lea Zammit. M4951 Lea Zammit. M4779 Kaja Attart. M4779 Kaja Attart. U l-aħħar isem għal dan it-tluq tal-lum M5138 Phoebe Molly Brown. M5138 Phoebe Molly Brown. U dal-waqt ser tkunu qegħdin taraw fuq l-screens tagħkom. Il-records kif qed taraw l-urna hija vojta, issa l-ismijiet kollha ittellaw. Taraw 3 sheets din id-darba, dik l-ewwel sheet, din hija t-tieni sheet u l-aħħar sheet illi fiha biss l-aħħar 4 ismijiet. U hekk kif taraw din ngħaddi l-kelma lil Annalise li proprju tfakkarkom dak li qaltilkom diġà fil-bidu ta' din is-sessjoni qabel naslu għal tmiem din ix-xandira tal-lum. Fidejk Annalise. Grazzi. Mela, infakkarkom li min jipparteċipa llum kulħadd għandu post ġo skola tal-Knisja. Ir-reġistrazzjoni ser issir fis-6 ta' Mejju, fid-9 ta' filgħodu u intkom se tagħżlu l-iskola skont ir-ranking li tlajtlu llum. Sa jumej qabel ir-reġistrazzjoni ħadd irċievu email min-naħa tagħna fejn ħajkolkom l-ismijiet tal-iskejjel bl-availability f'kull skola biex inkom hemmhekk ikollkom indikazzjoni minn fejn tistgħu tagħżlu bħala skola. Grazzi. Grazzi ħafna Annalise. U kif qed fil-bidu għada ħankunu qegħdin niċċelebraw jum id-Duluri għal dawk li nemmnu u għal dawk li nħadnu fidiet oħrajn jew m'għandniex fidi f'tmemmin partikolari. Forsi tajjeb nipprofittaw ruħna minn dan iż-żmien bħala żmien ta' riflessjoni, żmien li nagħmlu daqsxejn ta' brejkijiet lil din ħajja frenetika li kultant sirna ngħixu. Kultant mhux dejjem destinazzjoni ċara għal fejn inkunu nixtiequ naslu. Naraw dak kollu li nkunu qegħdin nagħmlu qed nagħmluh veru għal ġid tal-oħrajn. U jekk il-bambin irid parti minn dak il-ġid dejjem jerġa' jirritorna lura għandna. Ma tagħmlux għalhekk, imma nassigurakom għall-inqas mill-esperjenza dejjem ġarrabt mhux hekk ma taqlax f'wiċċek fil-ħajja, imma meta tagħmel il-ġid minn hawn jew minn hemm il-ġid jintradlek lura. Jien nirringrazzja kollegi tiegħi, nirringrazzja l-Annalise, nirringrazzja lil Felician, nirringrazzja lil Justin, nirringrazzja ħafna lil Dr. Ruben Collins li llum ġi anke Dr. Robert Aquilina ma setax ikun magħna, nirringrazzja ħafna li sab il-ħin ikun magħna biex jiverifika l-proċess. Nirringrazzja lil Rodrigo Lildirin mill-aspett tekniku tagħhom li għenuna, nirringrazzja l-kollegi tagħna, s-Segretar Edukazzjoni Kattolika tax-xogħol li qegħdin jagħmlu biex jgħinu lill-iskejjel, nirringrazzja l-Kurja li jkunu tellaw il-links biex intkom tkunu tistgħu issegwuna mill-komunitajiet ta' djarkom u postijiet tax-xogħol. Nirringrazzja lill-kollegi li qegħdin fl-iskejjel, kapita skejjel, għalliema, kull min b'xi mod jagħti kontribut hemm ħafna professjonisti u ħaddiema li jaraw li l-iskejjel ikunu mixin għas-servizzi li jkunu qegħdin jagħtu għal uliedna. Jiena minn ħati nista' nsellmilkom u nieqaf hawnhekk nawguralkom il-komplement tal-jum it-tajjeb u lejt it-tajjeb.